Il-Moviment Laburista u l-Forza għall-Bidla dan it-qarm il-Prim-Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervent li għamel f'attività politika f'San Pawl il-Baħar bit-tema is-saħħa lill-Maltin. Hawnhekk semma r-riforma storika li twettaq il-Gvern Laburista dwar il-qorti tal-familja f'din l-attività tkellmu kelliema dwar l-importanza tal-familja propju fil-Jum Internazzjonali tal-Familji. Dr. Bela rrefera għall-attività li saret fl-aħħar ġimgħa dwar din ir-riforma fejn qasmu l-esperjenzi ta' familja li sabu wara s-separazzjonijiet fosthom minħabba l-alienazzjoni parentali. Il-Prim-Ministru saħaq li quddiem bosta realtajiet ġodda li jiltaqgħu il-Gvern qed jaġixxi fost il-karbiet hemm dawk tan-nannijiet. U allura d-diskussjoni hemmhekk daret jekk għandni x'noħolqu kunċetti ġodda tali anke n-nannijiet ikollhom forma ta' aċċess. Ta' jekk għandniex. Ta' jekk għandniex ikollna kunċetti ġodda ta' dak li jsejħu l-co-parenting, jiġifieri jew il-joint parenting. Il-Prim-Ministru semma kif il-prinċipju irid ikun l-ugwaljanza bejn id-drittijiet tal-ġenituri waqt li kulħadd għandu jingħata t-tieni ċans. Dawn huma l-isfidi illi sibna mawiċċna mill-esperjenzi li kellna mal-ġenituri, l-għażla hemmhekk reġgħet kienet waħda. Jew nibqgħu indifferenti u ngħidu ma dik hija prassi tixieren ta' snin u ma nagħmlu xejn, jew nirrikonoxxu dal-isfidi u naġixxu dwarhom. Il-Prim-Ministru temm l-interventi jgħu b'dan il-messaġġ. Fit-8 ta' Ġunju, jekk intom verament temnu li rridu nkomplu nsaħħu l-familja, li rridu nkomplu nsaħħu l-qorti tal-familja, li nsaħħu l-proċess li bih nagħtu s-saħħa lill-ġenituri, s-saħħa lill-koppji u s-saħħa lit-tfal fuq kollox, mela hemmhekk għandi bżonnkom biex terġgħu tisilfu l-fiduċja tagħkom biex flimkien nibqgħu il-moviment riformista, il-moviment illi jifhem l-isfidi tal-poplu tagħna, il-moviment li jaf kif għandu jindirizza l-isfidi, il-moviment li qatt ma jdawwar wiċċu għal weġat tal-poplu tagħna ma huwa dak il-moviment li joffri s-soluzzjonijiet lil kulħadd, mela hekk hija ħalli fit-8 ta' Ġunju nagħtu vot ta' fiduċja f'saħħtu għal dawk li verament irdu jaħdmu biex jagħtu s-saħħa lill-Maltin u s-saħħa lill-Awġin. Grazzi lilkom il-kol minn qalbi.